Studenti tal-5 sena tal-liġi il-ħamis filgħodu sebħu kmieni ħafna fl-Università ta' Malta b'ħud saħansitra jqattaw lejl sħiħ fil-kju wara li ġew informati li fit-8 ta' filgħodu kellhom jiftħu l-applikazzjonijiet tal-electives tas-sena akademika, jiġifieri l-għażla tas-suġġetti. F'dan il-kors tal-liġi hemm aktar minn 100 student iżda il-maġġoranza tas-suġġetti għandhom numerus clausus jew limitu ta' 25 student. Dan ifisser li għalkemm l-istudenti jistgħu jażlu s-suġġett li jridu, ftit kienu dawk li rnexxilhom jażlu dak li xtaqu u kellhom jibqgħu b'dak li kien fadal. Din is-sitwazzjoni tal-ħamis filgħodu żviluppat wara li l-applikazzjonijiet inizjalment kellhom jiftħu it-tnejn li għadda, iżda l-fakultà naqset milli tikkomunika l-ħin it-tajjeb lill-istudenti. Riżultat ta' dan kien hemm studenti li saħansitra ikkampjaw fl-Università sa minn nofs il-lejl biex jilħqu jkunu minn tal-ewwel ħalli jirreġistraw isimhom, f'ħin minnhom inqalet ukoll kommozzjoni barra l-fakultà. Fil-5 ta' filgħodu, il-parkeġġ ta' Biswit il-Fakultà tal-Liġi kien diġà mimli u minn informazzjoni li kiseb Net News sa dak il-ħin kien hemm diġà madwar 80 student jistennew. Intant wara dawn iż-żviluppi kollha tlaqqa il-bord tal-Fakultà tal-Liġi biex ikunu diskussi x'passi għandhom jittieħdu wara dak illi seħħ il-ħamis filgħodu. Involut f'din il-laqgħa kien hemm ukoll id-dekan tal-fakultà.